holiday in Sicily now. Għall-edizzjoni speċjali tal-programm Fuq Tlieta. U xe, Chris? Speċjali, raba programm, ċarlin. Illum iż-żjara tagħna morna Ruma ġewwa l-Vatikan u laqana l-eminenza il-Kardinal Mario Grech. Mario Grech, lawċi veru. Ekku. Mario Grech, u fil-fatt wara Mario Grech aħna ħammurru naraw daqsxejn l-sponsors tagħna nirringrazzjawhom għaliex bis-saħħa tagħhom dan il-programm ma jkunx jista' jsir, għalhekk għamlu użu minnhom. Nirringrazzjaw lil Center Park, James Caterers, St. Matthew's Pharmacy by Sky Pharma, Hyatt Hotel kif ukoll Muscat Motors. U nħallukom fidejn iċ-ċkejkna tagħna li għandha biss 6 snin Audrey Schemri li ħadd kanta hekk sewwa u xieraq Inti Djamant. Għawdeżira tal-oliet, fik il-paċi, fik iskiet. Kien isqof tal-Gżira Awċija. U l-Papa Franġisku sejjaħlu biex ikun il-pro-segretarju fil-Vatikan. Sena wara inħatar segretarju ġenerali tas-Sinodu u xahar wara kardinal. Il-Kardinal Mario Grech. Chris u Charlene, il-programm Fuq Tlieta, iltaqgħu mal-Kardinal Mario Grech fil-Vatikan biex jitkellmu fuq ix-xogħol li qed iwettaq u jekk hux minnu li huwa fost il-favoriti biex jilħaq Papa. Eminenza Kardinal Mario Grech, grazzi tal-li jogħġbok tilqa l-istedina tagħna għal din l-intervista. Insellmulek. Grazzi lilkom. Eminenza, inti segretarju ġenerali tas-Sinodu tal-Isqfijiet.
Xi jfisser dan ir-rol u x'tinvolvi din il-kariga daqshekk importanti? Allura, diġà kien hemm bidla fit-title jew fl-uffiċċju tiegħi. F'liema sens. Meta wasaltaw 3 snin ilu l-uffiċċju kien ta' Segretarju Ġenerali kif qed inti għas-Sinodu tal-Isfijiet. Però il-Papa għamel riforma u bidel l-isem ta' dal-uffiċċju. M'għadniex Segretarija Ġenerali għas-Sinodu tal-Isfijiet, imma Segretarija Ġenerali għas-Sinodu. What's in a name? Ħafna. Għaliex fejn qabel is-Sinodu kien tal-Isfijiet biss, u allura kien an event illi tiġi ċelebrata kull 3 snin, più o meno, bil-bidla li għamel il-Papa, is-Sinodu fetħu għal-Knisja kollha kemm hi. Ma jfissirx illi is-Sinodu tal-Isfijiet ġie eliminat. Is-Sinodu tal-Isfijiet huwa tappa importanti ħafna f'dan il-proċess ta' Knisja li bħalissa tinsab f'Sinodu. Ġifieri kiber iktar. Kiber iktar. Twessat iktar. Ħafna iktar. Firfen qabel dawk li jipparteċipaw kienu biss around 300 isfijiet. Illum l-ewwel fażi involviet miljuni. Għaliex kienet għall-ewwel darba proċess ta' aħna sjaħnila konsultazzjoni ta' smieħ. Jien preferi nsejħilha fażi ta' discerniment li jagħmel il-poplu tal-Alla kollu kemm hu. Dejjem taħt il-gwida tal-isqof jew tal-isqifijiet flimkien. Tajjeb. Jiġifieri altru huwa wiesa'. Naturalment għaddejna minn diversi fażijiet, jekk interessakom nista' nispjega. Ħafna jinteressana. Allura mena bdejna b'dan il-ismieħ jien laqas ngħidlek għall-Knisja kollha li lien mill-Knisja għaliex smajna wkoll għal minnu l-isfijiet għax huma qegħdin on the ground għadnilhom isemgħu wkoll lil dawk li mhumiex Kattoliċi. U allura id-dimensjoni ekumenika. Tajjeb, mhux biss għadnilhom isemgħu wkoll lil dawk li mhumiex insara. Ġifieri il-proċess kien wiesa' ħafna. L-ewwel fażi li kienet parteċipata b'mod straordinarju, aħna fid-dinja hemm 114 il-konferenza episkopali. Fri aħna f'pajjiżna għandna l-konferenza episkopali, ġifieri l-isfijiet jiltaqgħu flimkien. Però tagħna waħda mill-iżgħar, ġifieri, għax imbagħad hemm konferenzi episkopali ta' 50, ta' 200. Allura minn 114 112 bagħtu il-sottomissjonijiet tagħhom lil dal-uffiċċju. Ġifieri kienet partiċipazzjoni qawwija ħafna, tajjeb. Meta rċivejna dak kollu. Hemm beda x-xogħol tista' tgħid, hemm jibda x-xogħol. Hekk imbagħad għamilna sintesi ta' dak kollu li wasal għandna u pproduċejna working document. U hawnhekk daħħalna fażi ġdida għal kollox f'dal proċess sinodali. Għaliex organizzajna, ċelebrajna dik li sejjaħnila Assembleja Sinodali Kontinentali. Ta' influencers, tajjeb, ta' nies illi u hemm kemmek il-partiċipazzjoni kienet għolja ħafna u differenti, għax huma nies illi ma jiġux il-Knisja imma huma Knisja. Tajjeb. Allora, imbagħad kellna dawn għalhekk sejħ 8 laqat kontinentali fil-Kastana tal-Ewropa fejn ipparteċipa anke pajjiżna il-laqa saret fi Praga. Kont se ngħidlek infatti, kollha fl-istess post isiru jew it-8 li skont il-kontinent. Veri fenna fi l-Afrika, tajjeb, konna l-Etjopja, Addis Abeba, tajjeb.
Jekk konna l-Knisja tal-Orjent, konna il-Libanu, Beirut. Skont il-kontinent li kien, naturalment. Mbagħad meta ċċelebrajna dawn it-tmien laqat, il-materjal tagħhom għaddejna t-tieni livell hawnhekk le, imbagħad għamilna rġejna working document li wasal għand l-Assembleja tas-Sinodu tal-Isfijiet, li semmejt li inti l-ewwel. Però anke l-Assembleja tas-Sinodu tal-Isfijiet din id-darba kellha kwalifika differenti. Għaliex, għax il-Papa ried illi jistieden ukoll dawk li mhumiex isfijiet, allura lajċi bħalkom, ma saċerdoti u anke reliġjużi, mhux biss jipparteċipaw, għax fil-modi kienu jipparteċipaw inkwantu udituri. Lemma issa kollhom id-dritt tal-kelma u id-dritt għal-vot. L-Assembleja baqet Assembleja tal-Isfijiet, għax 75% tagħha huma isfijiet. Imma kien hemm 25 li mhumiex isfijiet. U issa wasalna f'Ottubru li għadda ċċelebrajna l-ewwel sessjoni u kilba binrejt bħalissa qegħdin naħdmu għat-tieni sessjoni li tiġi ċċelebrata f'Ottubru li ġej. Għaliex jien Segretarju Ġenerali u minniex ħanna għad-domanda l-għamil u minniex kapijiet ta' dipartimenti oħra, ta' dikasteri oħra, jissejħu prefetti. Għaliex il-prefett, biex ngħidlek, il-head ta' dal-uffiċċju huwa il-Papa. U allura aħna speċi l-uffiċċju li naħdmu f'kollaborazzjoni miegħu ħalli immexxu l-qudiem dal-proġett. Qed semmi daw ix-xogħlijiet u dal-kambjamenti li qed isiru u ovvjament il-mistoqsija li jmiss kważi daħħaltna bil-kwiet għalija għaliex jekk wieħed iħares fil-Knisja tal-Punent qed naraw daqsxejn tnaqqis fejn tidħol attendenza tal-quddiesa, żieda fiż-żwiġijiet mhux reliġjużi, kultura li aktar ma tmur iktar qed tnaqqas l-importanza tar-reliġjon u kif ukoll bħal donnu l-Knisja m'għadix tokkupa dak ir-rwol ċentrali. Imma kif qed nisma' lilek titkellem u tgħidilna dat tibdil li qed isir, nibda ngħid is it a bit too late? Allura l-mistoqsija di, inkun korrett jekk ngħid li l-Knisja f'termini popolari qiegħda fit-triq tan-niżla? Ma naħsibx ta'. Ġifieri għax milli qed inti fil-fatt tidher li issa beda x-xogħol. Ġifieri jekk taqra b'mod artifiċjali jew dawn is-sinjali li indikajt li inti taqrom biss b'mod fil-wiċċ u ma tinżilx fil-fond, ngħidlek għandek raġun. Però meta tara din il-partiċipazzjoni qawwija f'dan il-proċess sinodali, mhux mill-isfijiet, mhux mill-qassisin, anzi forsi l-qassisin huma il-kategorija illi qed jagħmlu ftit reżistenza għal dal-proċess tas-sinodu, imma il-partiċipazzjoni massiċċa tal-poplu tal-lajċi li għandhom interess fil-ħajja tal-Knisja, illi il-Vanġelu ta' Ġesu Kristu ifisser xi ħaġa, ma jfissirx illi aħna bħala ħanidrek l-istituzzjoni qiegħda dejjem tagħti it-tweġiba illi jeħtieġ li tagħti. Jekk inti tgħidli numerikament il-Knisja qed tiġkien, jekk tgħidli isma' il-knejjes m'għadhomx ikunu mimlija daqskemm kienu qabel, skont fejn, Ġifieri jiena xahrilu kont il-Filippini. Ġifieri, ma l-Filippini ħaġa fenomenali. Il-partiċipazzjoni ta' nies. Fil-fatt Malta qiegħda tkun mimlija b'ħafna nies barranin. Ekku. Le, imma jiġifieri jekk inti tgħidli n-numru qed jiena għalija kważi ngħidlek it's a godsend. Hija ħaġa tajba. Għaliex, għax għandna rridu ngħaddu minn fażi fejn ir-reliġjon kienet ħaġa kulturali, ħaġa li kważi ġiet trasmessa imma inkwantu kastam, drawwa
tajjeb, għal realtà fejn l-insara ikunu iktar konvinti u l-għażla jagħmluha għax imbuttati minn għarfien personali ta' Ġesu Kristu u għax iħadnu il-Vanġelu. Allura, jiena ma tbażżanejx din il-lettura, il-qari li qed tagħmel int. Però fl-istess ħin huwa impenn għal dawk il-mulej tagħhom ir-responsabilità li jigwidaw il-poplu talla, illi narfu aħjar kif inwaslu il-Vanġelu f'termini illi jiftemu, f'lingwaġġ illi jiftijem u li jindirizza tassew il-qagħda tal-bniedem tal-lum. Il-terminoloġija eżatta, il-kliem eżatt, u nifmu għax m'għandux formazzjoni akademika, ma jimpurtax. Imma il-poplu talla għandu dak li l-Papa jsejjaħlu għandu l-istint tal-fidej, għandu x-xamma tal-fidej, u din hija vera. Fil-mur l-anzjani tagħna biex napplika għal pajjiżna, anzjani li ma marru skola, anzjani li ma għamlux teoloġija, imma għandhom sens ta' Alla, għandhom sens ta' ħajja nisranija, illi tgħid imma din minn fejn ġabuha. Ġifieri, imbagħad ma ninsewx illi l-iskop ta' dan il-proċess sinodali li qegħdin fih huwa biex ikollna knisja aktar sinodali. Ġifieri fejn il-poplu talla jimxi iktar flimkien fir-rispett tal-karizmi, tal-ministeri, tas-sejħat li Alla jagħmel, imma kollox jiflaq mill-magħmudija. Anke d-dinja jiena li hija skoperta mhux tal-lum tal-Konċilju Vatikan it-tieni, imma illum il-Knisja qiegħda tirrifletti u tapprezza iktar. Bil-qawwa tal-magħmudija aħna lkoll nipparteċipaw minn din il-missjoni li tagħna Kristu. Waw nasal l-aħħar kelma, is-sinodu huwa biex ikollu knisja li timxi flimkien bl-iskop ħalli tevanġelizza iktar, ħalli tirrakkonta illum b'lingwaġġ li jiftiem l-istorja sabiħa tal-Vanġelu. Riċentament, l-Arċisqof ta' Malta, l-Monsinjur Charles Scicluna, stqar li jemmen li l-Knisja għandha tiftaħ il-bib għat-tneħħija taċ-ċelebat tal-qassisin. Jiġifieri, il-qassisin ikunu jistgħu jiżżewġu. Taħseb li wasal iż-żmien li tibda din id-diskussjoni u forsi anka jibdew diskussjonijiet jiġu inklużi wkoll qassisin nisa. Dillowdet ħafna domanda ta' jivit tatini ċansu. Jivieri, dak li qal ħija, l-Arċisqof Scicluna li għextu ħdimt miegħu għal 6 snin u għandi memorji sbieħ jiena u ħafna affarijiet għallimni, tajjeb. Jiena naħseb illi l-Isqof Scicluna kien qed jaqra ir-realtà tal-Knisja llum. F'liema sens? L-Isqof Scicluna jaf iktar minni illi fil-Knisja Kattolika diġà teżisti din l-esperjenza. Ġifieri ta' saċerdoti illi huma mhumiex ċelibi, ġifieri li huma miż-żewġejn. Ġifieri il-knejjes tal-Orjent, tajjeb, għandhom din huma knejjes fil-Knisja Kattolika, tajjeb. Ġifieri diġà hija esperjenza illi eżistenti u nistgħu nitgħallmu minnha wkoll. Naturalment hija l-Knisja Latina illi għandha tos sal-lum il-valur tal-ċelibat. Il-ċelibat huwa liġi li għamlet il-Knisja, ġifieri mhix liġi ta' Alla, tajjeb, u kif hija liġi li għamlet il-Knisja. Jekk iż-żmien għad juri illi nistgħu jimmaneġ illi iċ-ċelibat jiġi eliminat għal kollox, imma jkun ngħidulu fakultattiv, tajjeb, ġifieri, okej, mhix ħadbiddel is-sustanza tas-saċerdozju, tal-Ministeru tas-Saċerdot, tajjeb, imma hija għodda għal ħajja spiritwali tas-saċerdot innifsu, tajjeb, imma wkoll għal l-aspett tal-pastorali li nwettqu aħna wkoll.
Naturalment, kif edna, jekk il-mażmien, tajjeb, dan joħroġ iktar biċ-ċar, mhix xi ħaġa li ma tistax issej. Naturalment, sem għamilt li domanda oħra. Iva, għal-assissin nisa. Allura, din hija tema li fl-ewwel assembleja tas-Sinodu ġiet diskussa mhux is-saċerdozju tan-nisa. Ġifieri f'dak il-proċess kollu li semmejtilkom qabel, ġifieri dak is-smieħ mad-dinja kollha. Kienu proposti? Le. Ħadd ma semma il-ressa il-proposta tal-saċerdozju femminili. Tajjeb, għalkemm donnu fil-social media, ġveru, hemm dil-lajta. Ekku. Jien nista' ġifieri nikkomunika għalkom illi dan il-punt ħareġ il-punt tad-djakonat. Dak iva. Ġifieri il-possibilità jekk id-djakonat jistax jiġu offrut lin-nisa. L-ewwel nett hemm bżonn naħseb fil-Knisja riflessjoni ta' x'nifhmu bil-Ministeru tad-Djakonat. Hemm bżonn ta' riflessjoni aktar kif ir-responsabbiltajiet pastorali u anke deċiżjonali jistgħu jiġu wkoll mifruxa fih dan il-poplu tal-Alla kollu kemm hu. Mhux ħanejt nisa biss jew irġiel biss. Huwa fatt li l-Knisja għadha ftit, il-Papa qala din għadha ftit maskelista. Tajjeb, ma jfissirx imma b'daqshekk li naslu għal konklużju ta' saċerdozju għan-nisa, tajjeb, imma li aħna nkomplu il-Papa waqqaf żewġ kommissjonijiet diġà biex jistudjaw din id-domanda. Ġifieri x'possibilità hemm illi narġa' ngħidlek id-djakonat jiġu wkoll mogħti lin-nisa. Tajjeb, ġifieri id-diskussjoni għadha għaddejja. Fl-ewwel assembleja tas-Sinodu kien hemm ukoll din id-domanda. U aħna ma nistgħux naħbu jew neskludu din l-għajta li waslet mill-assembleja tas-Sinodu, u allura jiena ngħid li hemm possibilità. Id-diskussjonijiet għadhom miftuħin. Tajjeb, dejjem fir-rispett tat-tagħlim tal-Knisja. With Wastelat. Talira. Exceptional variety at the lowest prices. Best range, best value. Head to your nearest store today. Talira. Always worth it. We cater for all your household needs. At JB Store. JB Stores, making life affordable. Europa Tours bażla ta' vjaġġi mill-Lisbaħ għal Black Forest, Valle d'Aosta, Toskana, Maċedonja, Budapest, Lourdes, Bavarja, Slovenja, Turkija, Franza, Svizzera, Italja
u parks ta' divertiment bħal Europa Park u Gardaland, kif ukoll vjaġġi aktar il-bogħod bħal Ċina, Hong Kong, Singapore, Malasja, South India u ħafna aktar. Niżel il-katalgu mis-sit europatours.org jew ċempel fuq 2124 3562 biex tirċievi l-katalgu b'xejn id-dar. Għal kwalità, servizz u prezzijiet, Europa Tours il-Furjana. Sotis, prodotti għazbuħija kemm għan-nisa kif ukoll għall-irġiel. Sotis għal trattamenti ġewwa salons professjonali. Sotis il-prodotti li għandek bżonn għal kura tal-ġilda tiegħek. Sotis. È bello camminare in una valle verde. Li l-Papa Franġisku għandu jagħmel jew inkella għandu x'jabdika bħal m'għamel il-Papa ta' qablu Benedittu 16. Min jitkellem hekk meta jkun hemm dat tip ta' diskussjonijiet juru disrispett lejn tradizzjoni Kattolika jew inkella jkunu qed juru riflessjoni ta' żminijiet tal-lum? Jiena nnifsi ġilli hekk jgħaddi li minn moħħi ngħid imma is it fair huwa ġust li persuna ta' 87 sena tajjeb nabbuha b'dan il-pejs enormi għax mhux biżejjed ta' ġifieri li ġor Pietru għax insejjaħlu Pietru tajjeb. Però sakemm l-individwu għax hekk, jiġifieri sakemm Pietru jibqa' f'sensieħ tajjeb u jibqa' iħoss li huwa b'saħħtu illi jista' jkompli bil-Ministeru illi il-Knisja u għalla l-imbierek afdawlu, jiena ma naħsibx li hemm u li wieħed jgħid imma għax m'għandux jistrieħ ftit qabel. Jien ma naħsibx li huwa nuqqas ta' rispett x'hemm minn dan. Staqet li ma jikser it-tradizzjoni Benedettu għamilha u jiena naħseb illi tistaqsini kien l-aktar qatt solenni u wiebes li seta' jagħmel Benedettu u wera kemm kien veru mexxej tajjeb xi wasal il-mument qal isma' taqsek għax ma nistax inkompli naqdi, naturalment kellu raġunijiet tiegħu. U naħseb li anke Franġisku mu marbut xejn mal-bassiġġu tajjeb biex jagħmilha u dejjem jgħidilna x'hekk itolbu għalija ħalli nibqa' nkun ta' servizz għall-poplu tal-Alla. L-istess jiena dal-ġurant kun nitkellem ma' xi ħadd li kien qrib ħafna Ġwanni Pawlu T-tieni, tajjeb. Ġifieri qed jgħidli meta fetaħ il-bieb tal-Annu Santo Ġwanni Pawlu T-tieni, dak li kienu madwar qalu jiftaħu u l-Annu Santo jgħalqu papa ieħor tant kemm kien madur, għalli kompla 5 snin wara. Naturalment 5 snin bistejl differenti, imma forsi dak ukoll kien dak li nsejħulu maġisteru kif il-Papa Ġwanni Pawlu bad dan il-messaġġ fid-din. Daqskemm mhux qed jibgħat messaġġ Franġisku meta taraħ fuq il-wheelchair. Mhux veru? Ġifieri hemm min irid jaħbi id-diżabilità tiegħu, imma Franġisku minkejja li huwa fuq il-wheelchair huwa wkoll qed jaqdej lill-poplu tal-Alla. Jien naħseb li aħna hawnhekk irridu nħallu daqsxejn spazju għall-Ispirtu Santu ta' jiġifieri għax jiena nibża li u ma nagħtix tort illi ħafna drabi il-Knisja aħna nivvalutawha bi kriterji bużejn li hu tad-dinja. Tajjeb jiġri bħalma huma l-awtoritajiet l-oħrajn u x'naf jien. Imma hemm xi ħaġa li l-Knisja tagħmilha differenti minn organizzazzjonijiet oħrajn. U din hija d-dimensjoni mhux għax m'hemmx id-dimensjoni umana niftehmu ta' maħniex nerġa' ngħid anġli, imma Alla ħares tiġi nieqsa din id-dimensjoni spiritwali. U allura inħallu ftit l-Ispirtu Santu immexxej.
Bħala kardinal u f'kariga daqshekk importanti. Illum il-ġurnata inti impenjat b'ħafna impenji li spiss jinkludu vjaġġi twal lilin mill-gżira Awċija. Jiġu momenti ta' nostalġija għal ħajja aktar sempliċi bħal eżempju assis parrokjali f'Għawdex? Knajdlek li nkun qed nikdeb jiġifieri u naħseb li d-domanda kont taf ir-risposta x'inhi. Tajjeb jiġifieri jiena qatt ma nista' niċħad l-eru tiegħi, tajjeb. Jiena niftakar li tfakkarni jint meta jiena għamilt sena kappellan Kerċem qabel ġejt nominat isqof Għawdex u meta għamilt l-aħħar qudiesa qabel ma tlaqt storja, qabel ma tlaqt lejn biex nagħmlu l-velja x-xewkija dak iż-żmien. Qudiesa la min qattilhom użad din il-frażi, il-primo amore non muore mai, l-ewwel imħabba tiegħek ma tmut qatt. Kont qed ngħid bħala kappellan ta' komunità parrokjali. U l-istess wara 15-il sena isqof fid-Djoċesi ta' Għawdex tajjeb u f'kollaborazzjoni narġa' ngħid ma' sija ma' Merċieqa, ma' l-isqof Cremona nsellemlu u l-isqof Xikluna, jiena inħoss il-vojt. Jiena meta niltaqa' mal-isfijiet għax bħala parti mill-xogħol tagħna jiġu wkoll dawk jgħidulhom visti għadlimina x'inhuma. Suppost kull 5 snin imma l-isfijiet tad-dinja kollha jiġu jagħmlu żjara lis-Santa Sede. Tajjeb jiltaqgħu mal-Papa, jiltaqgħu ma' diversi uffiċċji u l-isfijiet Maltejn ukoll għandhom jiġu dal-waqt jiġifieri għal żjara għadlimina. U jiġu wkoll l-uffiċċju tagħna. U jiena dejjem ngħidulhom jiena nejra għalikom. Jittejra l-nedum, għax intom għandkom komunità, jina u mandejx. Jina il-riskju tijaj u li insejr raġel bnidem tal-uffiċċju, li minix tal-uffiċċju, tajjeb, u marriċ nkun tal-uffiċċju, allora inħoss ħafna il-nuqqas tal-komunità. Anke għax il-komunità tal-mek ħafna. Il-komunità is-sostnejk, twiznek, anke bl-affettività tagħha, tajjeb, tiċċalenġjak fil-ħsieb tiegħek. Ġifieri Għawdex kelli din il-komunità. Hawnhekk jiena meta l-Papa sejjaħli fit-tieni laqgħa li kelli miegħu speċi u wetlu li ħanaċċetta l-proposta li għamilli. Għalli issa fittex parroċċa fil-periferija ta' Ruma. Ħass dan il-vojt. Biex tibqa' involut fil-komunità. Biex tibqa' involut fil-komunità. Għaddew 3 snin u għadni ma rnexxilejx. Għaliex, għax jien ma nistax nieħu impenn f'parroċċa fejn imur kull nhar ta' ħadd. Għax ħadd minnhom nistal, ħadd wara għandi impenn x'imkien ieħor, imbagħad tkun imsiefer, imbagħad hekk. Allura hu mhux fair illi tmur f'parroċċa u l-kappellan tgħidlu illum niġej għada le, ma nafx kif. Però jiġifieri dik għadha xi ħaġa li għad nfittex biex nimla. Bħalissa fid-dinja, Eminenza, hawn ħafna gwerer, nsemmu tal-Ukranja, nsemmu gwerra tal-Izrael, forzi politiċi kbar, tensjoni kbira bejnietom għandek iċ-Ċina u l-Istati Uniti, teddit mill-Iran u minn Korea ta' fuq. F'da kollu, il-Knisja tispiċċa f'ġemp jew għandha bżonn aktar taħdem biex qatt qabel tkompli bil-missjoni ta' evanġelizzazzjoni tagħha? Jien naħseb din is-sitwazzjoni ta' tensjonijiet u konflitti u weġat, u ġarħat, ġifieri, juru kemm hemm bżonn li jkun hemm preżenza tal-Knisja u gruppi oħra
li huma bħalna, għax minix ħanejt biss għal-Knisja Kattolika biss, tajjeb. Ġifieri kemm il-dimensjoni reliġjuża, spirituali li ħafna drabi qed tiġi traskurata, jeħtieġ li tiġi iktar ikkurata. Jiena nara l-bniedem tal-lum għandu bżonn ħafna tama, tajjeb, għax hemm ħafna x'jaqtalna qalbna. Għandu bżonn ta' ħafna imħabba vera, tajjeb, ġifieri għax lanqas fortunatament fejn niċċelebraw l-imħabba ma hemm imħabba, tajjeb. Ġifieri jien għandi f'moħħi il-familji tagħna, tajjeb, li suppost huma bejta tal-imħabba. Imma u ma nagħti tort il-ħadd hija biss in-natura umana dgħajfa li aħna għandna. Jien u aħna l-kol, tajjeb. Ġifieri il-bniedem tal-lum għandu bżonn ta' min jibni l-pontijiet. Tajjeb, mhux min iwaqqagħhom u min jibni ħitan. U l-Knisja għandha narrattiva sabiħa ħafna biex tagħti lill-bniedem dawn il-valuri jew tgħinu jissodisfa dawn il-ħtiġijiet. Fil-Knisja għandha narrattiva li timlek bit-tama, għandha narrattiva li tgħinek tħobb u tħobb anke minn ma jħobbokx, dik mhix ħafifa. Għandha narrattiva li tibni relazzjonijiet. Meta qed nitkellem minn narrattiva, qed nitkellem minn narrattiva tal-Vanġelu, minn narrattiva ta' minnu Ġesu Kristu. U allura f'dan il-kuntest jiena anke jekk aħna merħla ċkejkna, tajjeb biex anke norbot ma' dak li saqsejtni fil-bidu, dak ma jaqtalix qalbi. Imma la darba nemnu biex ngħidlek fil-prodott, tajjeb, għandna nibqgħu jiġifieri għaddejjej. U forsi nagħmlu ftit ta' differenza. L-aħħar mistoqsija għalik Charlie. Eminenza, ekku, ħanamillek din l-aħħar mistoqsija. Gazzetta Irlandiża riċentament, jekk min issejra żball infatti Jannar propju Jannar li għadda, ħarġet artiklu li fiha ddeskrivitek bħala l-aktar kardinal Ewropew b'ċansoli li xi darba tiġi elett Papa. Meta jkun hemm artiklu hekk, tħoss xi forma ta' pressjoni u fuq kollox kieku xi tkun ir-reazzjoni tiegħek? Jiena nidħak. Rajtu ta' ġifieri, għandu bħalla attenzjoni tiegħek, nidħak ġifieri, għax ma jafux x'inhuma qegħdin jgħidu. Tajjeb. Kważi tfakkarni f'dak il-passaġġ tal-Vanġelu fejn kien hemm omm u l-Ġesu qal tus m'għandi żewġ uliedi, poġġihom daqsxejn wieħed fuq l-lemin u l-ieħor fuq ix-xellowk ta' omm li jgħid mhux hekk. Imma Ġesu qal ma tafx qiegħda titlob għall-uliedek lest li jxorbu anke jerfgħu is-salib. Il-pontifika, il-Ministeru ta' Pietru mhux salib ħafejf. Imbagħad naħseb permettu li nerġa' ngħid dak li qed qabel. Min jirraġuna b'dak il-mod qed jirraġuna b'mod politiku. Fil-Knisja m'għandix tkun hemm il-politika ekklesjastika jiġifieri m'għandniex inkunu hekk. Min jirraġuna b'dak il-mod ifisser qed jipprova jagħmel il-proġett tiegħu għall-Knisja. Żbaljat mill-bidu għall-aħħar. Għax ifisser li l-Knisja hija proġett tal-bnedmejn. Minnu karrerista, tajjeb, u min jimbottal dak biex joqgħod sewaw. U min sorry, ma fim xejn. U jiena artikli bħal dawk iġa iħasbuni, mhux dwar in-nifsi, imma dwar il-kunċett l-arfien ta' Knisja li għandhom xi ħud u kif jippruvaw jinfluwenzaw fit-tajjeb u fin-negattiv. Imbagħad jiena naħseb illi min jikteb dak il-mod ma jafx min huma il-membri li ħajkunu fil-konklavi. Jien nassigurak li hemm ħafna intelligenti iktar minni u għaddisejn iktar minni, allura sarraħ rasek. Ta' kardinal umli li inti. Aħna wasalna f'di konklusjoni tal-intervista. Grazzi ħafna. Konna din hawnhekk vera relax, ħażejn għamiltna vera relax.
U bniedem umli, għawek għanna grazzi għal BDL, batnilek xaġa minn Malta, dan huwa ktib fuq il-ktib ta' Salmi, li instabu il-rabat u dan huwa xi ħaġa żgħira wkoll minnant Vintage li tfakrek f'Malta. Aħna Grazzi hemmhekk nirringrazzjaw l-Eminenza jienu Charlene minn Vatikan insellmulkom. With Waste-Not. Sylvia Bazaar, mattresses and more. Hello, Ferdil Furniture. Et inċempel biex tibatuli karozza sabiex niġi għandkom. Iva, Ferdil Furniture edin jofrulek li wasluk bil-kumdita lejn l-istabiliment tagħhom u lura lejn darek bxejn. ċempel issa biex tibbukja karozza fuq 27282828. Termini u kundizzjonijiet japplikaw. Trid titgħallem l-Ispanjol? Kors mill-Fondazzjoni Azat. Kull nhar ta' tlieta mis-16 ta' Lulju mill-5:30 sa' 6:30 ta' filgħaxija. Kull lezzjoni tinkludi eżerċizzji bil-miktub u prattika tal-lingwa mitkellma. Għal reġistrazzjoni ċempel 21-22-0660 jew 9947-1549 jew ibad email lil roderick.ajus@azat.org.mt. Talira. Exceptional variety at the lowest prices. Best range, best value. Head to your nearest store today. Talira. Always worth it. Sothy's beauty products for all skin types. Sothy's for personalized beauty treatments at exclusive beauty salons. Sothy's for your daily beauty routine. Sothy's. Beat the traffic, save time, and help reduce emissions. Travel with Gozo High Speed. For further information, visit our Facebook page or website gozohighspeed.com. Das-sajf inaqdu magħna għal vakanza indimentikabli ġewwa Livigno fejn se nżuru l-Italja, l-Awstrija u anke l-Iżvizzera. Ħanoqogħdu Livigno u nżuru St. Moritz, Davos, Landeck u nirkbu l-famuż Train Bernina Express fost l-oħrajn. Ċempel 2345678 jew żur travelmall.mt. Summerlust. Anastasia live is-18 ta' Mejju f'Għaxaq Grounds. Biljetti minn showshappening.com. Anastasia f'Malta.
Chris, dik kienet waħda mill-isbaħ esperjenzi ta' ħajti. Nista' ngħid waħda mill-isbaħ intervisti Hemm xi ħaġa differenti, vera. Esperjenza vera sabiħa. U hekk fil-fatt aħna wasalna kważi biex nagħlqu dan il-programm. Infakkarkom dejjem biex issegwu is-social media tagħna fejn għandna il-Facebook, għandna l-Instagram u għandna wkoll it-TikTok din is-sena. Dejjem Speedy Snail Media. Dejjem segwu dak l-isem. Tajjeb ukoll jekk tridu tbatulna xi messaġġ dejjem fuq 77954047. Għajdulna xi ħaġa, tridu tbatulna messaġġ, tiddejjaqkom, għajjejtkom li tridu tbatulna. Fil-fatt se nagħlqu dan il-programm Charlene wara programm bħal dak illum tajjeb ta' edizzjoni. Jiena nagħlaq billi ngħidilkom dejjem ħobbu u rispettaw il-ħuxin. Chris, tgħidilhom li ma kanzunetta ħanalqu biha llum? Se nagħlqu b'isem Bleħen Angeliku nista' ngħidu. Ħajħallu fidejn Mina Ruvels Kassar u ħadd kantalna Parla Più Piano. Saħħit.
Makeup by Janelle Marie bi prodotti Sotis. Erġa' segwi dan il-programm fuq Net on Demand. Illum ħanurikom tal-Boys issa.